Waqt seduta tal-Parlament taż-Żgħażagħ fil-Kamra tar-Rappreżentanti il-Ġimgħa filgħodu, il-Kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech indirizza lil dawn iż-żgħażagħ u sejħilhom il-prezent tal-pajjiż u ħeġġiġhom biex ma jibqgħux lura u sabiex jaħdmu biex il-ħolm tagħhom isir realtà. Jiena rrid li pajjiżna ikun ambizzjuż u allura rrid li anke intkom tkunu ambizzjużi. Wara li semagħhom jiddiskutu, Bernard Grech qal li ż-żgħażagħ qed jirriflettu sewwa dak li qed jaħdem fuq ukoll il-Partit Nazzjonalista, ħidma fuq it-tibdil fil-klima u l-ambjent. Hekk trid tkun il-mod kif nirraġunaw fuq il-klima tagħna, mhux minn għada, mhux mis-sena d-dieħla, mhux minn 5 snin oħra, irridu naħdmu mill-bieraħ. Il-Kap tal-Partit Nazzjonalista fakkar li ż-żgħażagħ jistgħu verament ikunu l-katalisti fejn jidħol l-ambjent u t-tibdil fil-klima. Ninnota enfasi kbira fuq l-ambjent. U tajjeb. Ifisser ċar illi l-ambjent u anki l-użu aħjar ta' riżorsi naturali qed jinkwitakom. U rajt li sew, qed jinkwitaw wkoll lili. Qed jinkwita wkoll ħafna politiċi. Però hemm bżonn li jinkwieta aktar lill-popolazzjoni adulta ta' dan il-pajjiż. U f'dan is-sens intom tistgħu tkomplu tkunu anki l-bidla. U semma qatt ta' proposti li qed jagħmel il-Partit Nazzjonalista f'dawn l-oqsma u qal li l-mira tiegħu ilisa 10 snin oħra nofs il-karozzi fit-toroq tagħna ikunu elettriċi. Għalhekk ressaqna qatt ta' proposti u anke minna wedi biex nipproteġu l-ambjent b'mod aktar wiesa'. Aktar spazji miftuħa, inizjattiva ta' tree mapping, hiking trails biex verament ingawdu l-kampanja u aktar għajnuna lill-kunsilli lokali biex jagħmlu inizjattivi ambjentali fl-irħula tagħhom. Bernard Grech qal li l-Partit Nazzjonalista jrid jara pjanar aħjar f'diversi lokalitajiet. Fost il-konkrit u l-bricks hemm bżonn li noħolqu postijiet ġodda għal aktar fjuri, aktar siġar u iva, aktar għasafar. U rabad dan kollu wkoll ma l-importanza li neħdu ħsieb is-saħħa mentali u saħaq fuq l-importanza li dan is-suġġett ma jibqax tabu. Fil-messaġġ tiegħu Bernard Grech qal li l-Unjoni Ewropea għandha ambizzjoni li toħloq miljuni ta' opportunitajiet ta' xogħol fil-green economy u qal li l-ambizzjoni tiegħu hi li pajjiżna ikun kapaċi joħloq 10,000 impjieg ġdid fil-green economy f'Malta u Għawdex stess.